L-intħil politiku tal-Ministru Chris Cardona fl-għażla tal-kumpanija li tipprovdi servizzi legali lill-Gvern ma ġabx biss ir-riżenja tal-kap tal-Privatization Unit Emmanuel Ellul iżda anke ta' Victoria Wilson li għal dawn l-aħħar 12 sena servit bħala Transaction Manager f'dan id-dipartiment. Mistoqsi dwar dan il-Ministru Cardona ikkonferma li Victoria Wilson irriżenjat mill-kariga iżda qal li sa fejn jafu irriżenjat minħabba l-età. Victoria Wilson kienet impjegata mal-Privatization Unit. Kienet waħda mill-persuni li rċevit l-email u ċek li ġi żvelop. Għadha taħdem hemmhekk? Irriżenjat minħabba kien isser żball ħarġet l-età min ixċertu. Madana kollu meta dan l-istazzjon għamel kuntatt ma' Victoria Wilson, irriżulta li dak li qal il-Ministru ma kienx minnu u dan peress li Victoria Wilson irriżenjat minħabba raġunijiet oħra. Riżenja li waslet ftit jiem biss wara dik ta' Manuel Ellul. Ir-raġuni kienet li ma kienx health reasons, thank God I'm as healthy can be. I had a lot more to give, I had the experience to give, pero ma stajtx naħdem taħt l-amministrazzjoni. Iżda Chris Cardona ċaħat li Wilson kellha xi problemi mal-amministrazzjoni. Victoria Wilson kellha xi diffikultajiet mal-amministrazzjoni? Assolutament qatt. Ma ħadd. Victoria Wilson kienet ilha taħdem fil-Privatization Unit għal 12 sena. Il-ħatra tagħha ma kienx waħda politika, iżda nħatret f'din il-kariga wara esperjenza twila fil-privatizzazzjoni fil-kapitali Ingliża, Londra. Parti mill-karriera tagħha kienet ukoll fil-Bank Ċentrali ta' Malta. Mistoqsija biex tagħtina aktar dettalji dwar x'wassal ir-riżenja tagħha, Victoria Wilson qaltilna li ma tistax tiżvela d-dettalji. I am tied up to a very, very strong confidentiality agreement, which I intend to respect and to hold. Ma dan l-istazzjon Victoria Wilson qalet li ma kienx ili żvelat id-dettalji tal-email li ġiet ippubblikata f'The Sunday Times. Dan l-istazzjon huwa infurmat li Victoria Wilson issottomettiet litra ta' riżenja tagħha fis-27 ta' Mejju li għadda. Ftit jiem biss wara li rċevit l-email li ġiet żvelata minn The Sunday Times u li fiha ġie ordnat biex il-kuntratt ta' servizzi legali jingħata lill-kumpanija li għażel Chris Cardona. Fl-ittra tagħha Wilson kitbet dawn il-kliem. Is-sitwazzjoni jidher li qed tinbidel u jien ma nħossnix aktar konfidenti li nwettaq dmiri u nġib ir-riżultati kif għamilt fil-passat.